Nerġa' nilqakom lilkom it-telespettaturi għal episodju ieħor ta' Conspiracy Theory, illum ħanitkellmu ftit fuq it-tniġġis tal-arja. Dak li aħna ma narawx imma jħalli effett fuqna u ħanati ftit data. Bejn l-2023 u l-2024 skont id-data tal-Eurostat, Malta hija l-iktar pajjiż bl-ogħla rata ta' mwiet b'mart respiratorju fl-Ewropa kollha. Fl-2023 biss mietu 545 persuna eskluż il-COVID. Din hija l-ewwel darba li Malta telet fil-quċċata minn mindu bdiet tiġi rrekordjata din id-dejta fl-2011. 6% tal-popolazzjoni tbati bl-ażma u jidħlu anke l-isptar ta' spiss u din hija ogħla mill-leverage tal-Unjoni Ewropea. Biex nitkellmu fuq dan illum ma setax ikolli mistieden aqwa milli ħajkolli. Professur Noel Aquilina mill-Università ħanħalli lilu biex jintroduċi u fiex jispeċjalizza għax marrit nħalli xejn barra. Grazzi Prof tal-li ġejt, nħossni onorata illi anke mill-informazzjoni li settina wieħed jista' jitgħallem ħafna, ikun jaf x'inhu jiġri, jirrealizza x'jista' jagħmel ukoll biex forsi jipprevjeni għal saħħtu u ċerta li telespettaturi ħajkunu edin jisimaw dak li għattejt. Grazzi mill-qalb. Grazzi tal-istadina u għapjeċir tijaj li naqsam xie informazzjoni u forsi n-nis jisiru jafu koll riċerka li sir f'dan il-rigward. Riċerka estensiva li inti u t-tim tijak tamlu il-ħin kollu u li nemmen li mux dejjem tinata widen. Massa skont il-telespettaturi tistaw tatu widen għal dak li tixtiqu intom. Fidejk, profs. Introduzzjoni zaħira, forse ħafna nis ma jafunix, jina gradwajt mill-Università ta' Malta fl-1994 fil-kimika u fizika, un-bat għamilt masters fil-fizika atmosferika, un-bat ftit iktar tard mort namel PhD fl-Università ta' Birmingham l-Ingilterra, inħares lejn l-espożizzjoni kif niġu esposti għal kontaminanti bil-Malti, pollutants huma kontaminanti, speċifikament dawk li ġejjin minn kull tip ta' ħruq, dawk li bl-Ingliż ngħidulhom combustion pollutants. Issa niġi ftit iktar tard għaliex dak li jiġi mill-ħruq huwa importanti ħafna fejn tidħol is-saħħa. Iktar tard kelli esperjenzi l-Amerika fl-Università ta' San Francisco u fil-Laboratorju Nazzjonali ta' Berkeley, hemmhekk ħdimt iktar fuq kontaminanti li nsibu fl-ambjent ġewwa. Iktar tard għamilna xogħol fuq relatat ma' kontaminanti li jqabdu l-kanċer fil-pulmun fuq dejta li ftitaw fid-dinja fuqha. U issa qiegħed fid-Dipartiment tal-Kimika f'dawn l-aħħar 6 snin fejn ovvjament qed inħarsu iktar lejn studi relatati mal-kimika f'kontaminanti hawn Malta fuq ċertu studi li qed nagħmel mal-istudenti tiegħi. Tajjeb illi nfakru wkoll li f'Malta il-mart respiratorju huwa t-tielet l-iktar erriedi. L-ewwel għandek il-cardiovascular diseases li huwa marta binat mal-qalb, u mbagħad għandek il-kanċer, u mbagħad għandek il-mart respiratorju li qed naraw żdieda sostanzjali anke fil-każijiet. Dak li ma nxommux u dak li ma narawx ħal ħafna nies ma jeżistix, imma mhuwiex il-każ meta qed nitkellmu fuq l-atmosfera li ngħixu fiha nieħdu n-nifs minnha nħalli fidejk biex tgħidilna x'hemm x'jeżisti ġodi l-atmosfera. Eżatt, fil-fatt il-kumplessità tal-kwalità tal-arja hija komplessa, ġifieri rridu nibdew mill-fatt li mhix sempliċi. Ovvjament għalina bħala xjenzati hija ma nafux kollox, li kieku nafu kollox, probabbilment nistgħu inħarsu lejn ċertu mod kif insolvu ċerta problemi. Mela għandna żewġ problemi kbar diġà li huma l-arja hija komplessa u ma nafux kollox fuqha. Mbagħad tiġi t-tielet problema illi jekk ħanħarsu lejn il-kwalità tal-arja barra d-dar, naħdu d-dar bħala fejn inkunu, aħna normalment ngħaddu bejn 80 u 90 perċentwali tal-ħin tagħna ġo ambjent ġewwa, ġifri huwa d-dar jew huwa x-xogħol. F'realtà ġifri ma nagħmlux daqshekk ħin barra, allura l-effett tal-kwalità tal-arja ta' barra huwa mod, però normalment ma tantx inħarsu lejn il-kwalità tal-arja ġewwa li hija kompletament differenti. Ġifri mill-lat kimiku
hija kompletament differenti xiġri ġewwa d-dar tagħna. Forsi n-nies għandhom tendenza u naħseb ġustament ukoll meta aħna noħorġu u daqqa nxommu exhaust u daqqa naraw naħsbu li l-pollution hija barra biss. F'realtà ġewwa ma nistgħux ninsewh. U dik fil-fatt anki hija parti mill-effort ta' riċerka li qed nagħmlu li nħarsu wkoll anki lokalment lejn l-ambjent ta' ġewwa. Kif semmej tajjeb inti, normalment dak li naraw huwa dak li qabbadna din l-aspett kif inħarsu lejn il-kwalità tal-arja. Jekk insemmu normalment ovvjament huwa l-exhaust tal-karozzi. U li se nagħmel huwa se nsaqsi mistoqsija lilek. Allura għalik il-kwalità tal-arja kif tiddefinixxiha hija tajba, hija ħażina jew forsi hija triq tan-nofs? Jiena naħseb illi hija ħażina. Okay. Mela, it-tieni mistoqsija magħha dik se tiġi. Alright, u inti kif taf li hija ħażina? Mill-riċerka li nagħmel, billi nosserva l-każijiet tilajn tal-mart respiratorju, insertajt għand il-mama tiegħi li dbati bis-COPD, chronic COPD, u stajt nimmonitorja anke l-istil ta' ħajja li tgħix għax wieħed ma jistax jinnega illi ma jġibx ma jwaqqax ċertu ġebel fuq saqajh biex id-diskors ikun sew. U ovvjament nitkellem ma' nies illi bihom daw formulajt l-opinjoni tiegħi. Ovvjament ċertu affarijiet narhom. Jiġifieri illi jkollok pereżempju rieħ li ġej rieħ tar-ramel ngħidlu jiena naf illi huwa ħażin, jekk inħaraq x'imkien milux inħarqet barriera, nħaraq xi materjal naf li huwa ħażin, naf illi l-atmosfera per se marret lura ħafna anka fid-dinja, ġifri I'm aware of that, bekk naf illi ħażina. Issa dik ovvjament normalment aħna bħala xjenzat irridu nħarsu lejha wkoll mill-lat ta' numri. Però kif għadt l-ewwel peress li s-sitwazzjoni mhijiex daqshekk sempliċi u hija pjuttost komplessa. Normalment meta tiġi biex targument jekk il-kwalità tal-arja ixtajba jew le, trid dawk li ovvjament bil-liġi dawk huma li jgħidulhom jew limit values jew threshold values, mhux se noqgħod nidħol fil-mert eżatt x'inhuma l-limiti, però anki l-kontaminanti illi jiġu studjati bil-liġi huma limitati. U r-raġuni hija li biex inti semmejta fil-bidu qed ikollna effetti respiratorji jew mortalità. Inti trid ikollok l-evidenza statistika illi jekk inti qed tiġi espost għal kontaminant partikolari, jekk dan qed iqabbad effett mediku li jista' jkun jew respiratorju jew mortalità. Irid ikollok iċ-ċertezza li dan vera jagħmel hekk. U biex dik l-informazzjoni tasal għal punt li tidħol fliġi, dik tieħu normalment bażikament minimu ta' 20 sena. U l-isfida mhijiex dak il-materjal għax hemm korreġini inti hemm ħafna materjali u plus il-materjali flimkien joħolqu tossiċità oħra. Ngħid sew, jiġifieri kif ħadd tkun taf li ma minnhom qed jaffettwa xiex. Mela ħana naqsam il-problema f'żewġ partijiet. Mela, jekk inħarsu mill-lat, ovvjament il-kwalità tal-arja taqa' taħt dak li ngħidulu environmental health. Jiġifieri kif l-ambjent qed jaffettwa s-saħħa tagħna kemm fil-perjodu qasir, ġifier meta aħna taqbadna allerġija dika meqjusa xi ħaġa fil-lat ta' ħin qasir. Jew inkella meta jgħaddi żmien ġifieri ħajtek kollha illi ovvjament normalment waslek għal mewt minħabba l-kwalità tal-arja. Issa, il-problema hija li biex il-gvernijiet il-policies tagħhom ibidluhom ibbażat fuq l-informazzjoni. L-informazzjoni trid tkun fuq dak li ngħidulhom kontaminanti regolati. Ġifieri jekk tidħol fuq mhux neċessarjament il-Eurostat, l-Aġenzija tal-Ambjent Ewropea għandha rapporti li toħroġ kull sena fuq il-pajjiżi kollha membri rigward l-istat ta' il-kontaminanti regolati. Illi aħna nixbruhom, ovvjament nixborhom l-Aġenzija tal-Ambjent tagħna, dawk jiġu rapportati lill-Kummissjoni Ewropea u ovvjament aħna il-pajjiż jiċċekkja l-livelli tagħna komparat ma' dak li hemm fil-liġi. Issa, li hemm fil-liġi li huma gassijiet, hemm ċertu gassijiet, hemm ċertu partiċelli, illi dawn nafu bil-liġi kemm il-livelli jridu jkunu jew matul il-ġurnata jew matul is-sena sieħa. Issa, il-problema hija li daqsu għandek eżami, għandek il-passmark, mela il-pajjiż jiċċekkja li kull sena jew kull jum għaddejnieh it-test jew le. Però it-test ikun fuq il-kontaminanti li aħna nafu.
dawk li huma regolati. Issa, semmejt inti wkoll ma jfissirx li m'hemmx kontaminanti oħrajn li jiġu minn sorsi differenti li ma jikkontribwixxux għal problemi respiratorji jew ta' mortalità. U fil-fatt peress li semmejt inti ħanespandi ftit fuqha, mela ċertu gassijiet u partiċelli jaffettwaw is-sistema respiratorja dik li ngħidula l-upper respiratory system li hija bażikament sejna m'iniex tabib, ġifieri mhux se nidħol f'dak id-dettall għax ma nafux. Però bażikament is-sinuses, imniħirna, grizmejna, dawk jaffettwaw normalment ċertu kontaminanti jaffettwaw hemmhekk biss. Però peress li ovvjament aħna ma nistgħux nażlu li neħdu n-nifs, ma jfissirx li kontaminanti ma jgħaddux ġewwa sal-qalb jew inkella l-ġol pulmun. Issa, fil-pulmun il-problema hija naqra differenti għaliex, għax il-pulmun huwa organu daqshekk importanti li mingħajru ma ngħixux. Ġifieri jekk aħna jkollna problema fil-pulmun minħabba kontaminanti li jidħlu fih, normalment jew l-effetti jidhru mill-ewwel, però normalment sfortunatament jidhru snin twal wara li fil-fatt ikun il-kanċer tal-pulmun. U dik hija r-raġuni li aħna meta neħdu n-nifs il-pathway, ngħidulu aħna exposure pathway, ġifieri il-kontaminanti jekk jidħlu fis-sistema respiratorja jew jagħmlulna allerġiji normalment jew inkella mbagħad iktar tard fil-ħajja joħolqulna il-kanċer. Issa, il-problemi hija li tant kemm hawn kontaminanti, ħafna minnhom maqsuma regolati. Allura x'inhu l-effett tas-saħħa fuqhom, fir-realtà ma tantx jiġi studjat jekk ma jkunux ovvjament proġetti ta' riċerka speċifikati biex inħarsu li affarijiet ġodda. U din bħalma kif jiġri fil-ħajja. Normalment meta il-kontaminanti jiġu regolati, inti għandek metodoloġiji daw kif jiġu imkejlin, kif tirrapportom, ġifdawn huma kollox skont kif trid l-Unjoni Ewropea li nagħmluhom. Meta jiġi propostu fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea issa s-sena l-oħra qed tipproponi li jiġu monitorati kontaminanti ġodda u anki xogħol fil-laboratorju li jkun irid jinbidel. U bħalma jiġri dejjem meta sistemi jkunu diġà issettjati jaħdmu, meta tiġi biex tbiddilhom ikun hemm reżistenza kbira biex għax ix-xogħol ikun se jiżdied fil-laboratorju. U mhux xogħol sempliċi, ġifieri kemm biex tagħmel il-monitoraġġ huma aħna normalment l-ekwipment tagħna jiswa ħafna flus, ġifieri trid investimenti kbar, però apparti hekk imbagħad trid konoxxenza in-nies li jaħdmu biex jevalwaw din l-informazzjoni normalment huma highly specific. Allura biex iżżid dik l-informazzjoni normalment tieħu ħafna iktar riżorsi. Bla dubju. Jiena naħseb nazzarda ngħid, ma nafx ikkoreġini inti, illi ċertu kimika fl-arja laqas tiġi rikonoxxuta għada li kieku mhux għar-riċerka li tagħmlu intom. Mhix problema tagħna lokali biss, ġifieri pajjiżi differenti għandhom problemi differenti, jekk insemmi punt li probabbilment ħafna nies jafuh ukoll. Illi aħna pereżempju biex insajru ma nużawx fuels illi huma jgħidulhom solid fuels, ġifier ma nużawx injam biex insajru l-ikel bħalma jagħmlu f'ċertu pajjiżi pjuttost normalment Asjatiċi li jużaw injam u riżorsi oħra. Allura l-kontaminanti tagħhom ġewwa huma differenti minn tagħna. Anki barra, pereżempju jekk tħares lejn il-Polonja, l-Polonja għadha tuża ħafna faħam biex issaħħan id-djar tagħha. Allura fl-arja jarmu ħafna kontaminanti li aħna hawnhekk ma nafux xiġifieri. Kontaminanti li qed jinkwieta ħafna l-Kummissjoni Ewropea fil-fatt se jibda il-monitoraġġ mill-2027 irid jibda fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. U r-raġuni li irid jibda programm ta' monitoraġġ huwa li biex inti mbagħad toħloq livell illi l-pajjiż ma jridx jaqbeż, l-ewwel tinġabar l-informazzjoni mill-pajjiżi kollha għal ċertu ammont ta' snin. Ma nafx ngħidlek kemm se jkun il-perjodu ta' monitoraġġ, però normalment naħseb ikun 5 snin qabel imbagħad l-informazzjoni tibda turina x'għandu jkun il-limit value. U dan il-problema ta' dan il-kontaminant li jgħidulu black carbon huwa li jiġi minn kull ħruq illi normalment jeżistu żewġ tipi ta' ħruq. Jew dak li huwa naturali li fil-fatt jgħidulu biomass burning, ġifieri jekk aħna naħarqu ħaxix illi jkun f'Settembru pereżempju naħarqu l-ħaxix li jkun nixef jekk ċertu pajjiżi jużaw l-injam biex isaħnu djar. Però dak huwa
source wieħed, però mbagħad l-iktar source importanti fil-bliet normalment ikun ġej mill-exhaust, speċjalment mill-diesel, mill-użu ta' diesel. Fil-fatt għandna bħalissa studju li qed jiġi peer-reviewed, jiġifieri huwa għamilna monitoraġġ fi 18 il-villaġġ Malta u Għawdex, ħarġu affarijiet interessanti ħafna fih, illi ovvjament kważi huwa l-ovvju illi fiż-żoni urbani, ġifieri fiċ-ċentru ta' Malta, meta tngħid ċentru ta' Malta, Birkirkara, San Ġiljan, Ħal Qormi. L-iktar li huma traffikużi. L-iktar li huma traffikużi, l-espożizzjoni, il-livell ta' black carbon huwa xi 3 darbit ola minn villaġġi oħrajn li mhumiex f'dak li jgħidulu n-Northern Harbour District. U Northern Harbour District diġà aħna rejna studju ieħor illi il-mortalità fih minħabba l-espożizzjoni għall-exhaust tal-karozzi jew kellha l-partiċelli huwa fejn għandu l-iktar mortalità. Ġifieri aħna diġà nafu li n-Northern Harbour District fiċ-ċentru ta' Malta huwa l-iktar li jsofri mill-kwalità tal-arja. Mhux qed ngħid li l-kumplament m'hemmx, però huwa livell ħafna inqas baxx u m'hemmx distinzjoni fil-kumplament tal-pajjiż. Li huwa interessanti wkoll li nsemmi jekk ittini ċans huwa is-sorsi ta' Malta li nista' nitkellem fuq il-partiċelli, għaliex ħanaqleb naqra fuq il-partiċelli, mhux għax il-gassijiet mhux importanti, però il-partiċelli huma anki l-Unjoni Ewropea is-sena l-oħra qed tipprova timbotta l-livelli tal-partiċelli fl-arja jonqsu iktar milli huma fil-limit values bħalissa. U r-raġuni għax hemm informazzjoni biżżejjed illi mill-kontaminanti li diġà nafu ħafna informazzjoni fuqhom, il-partiċelli l-fini dawk li jidħlu fil-pulmun huma l-iktar problematiċi għas-saħħa. Allura l-Ewropa qed tipprova timbotta li naqsu dawk il-livelli, issa jekk hux innaqsu mill-effett ta' meta aħna nsaħħnu id-djar tagħna. Kont se ngħidlek kif ħannaqsuhom. Li Malta mhuwiex daqshekk ta' problema, x'aħna ma tantx insaħħnu d-djar bil-fireplaces pereżempju. Pero mbagħad għandna ovvjament aħna l-ikbar sors ta' partiċelli ħafna nies jaħsbu li huwa traffiku. Mentri fil-verità mhuwiex. Jiġifieri jekk intik naqra. Kont ngħidlek kieku jkollok tikklassifikahom li. Yes, aħna fil-fatt saru żewġ studji, sar wieħed minn kollega tiegħi fl-2018 u aħna għamilna studju ieħor ftit differenti. Mela l-ewwel studju kien fuq il-kwalità tal-arja fuq is-sorsi tal-partiċelli fl-imsida. Ovvjament intużat id-data li tinġabar mill-Aġenzija tal-Ambjent, saret analiżi kimika u sar dan l-eżerċizzju fejn għall-ewwel darba kienu instabu s-sorsi tal-partiċelli li issa nsemmi x'inhuma. Fl-2022 flimkien ma' studenti għamilna studju simil, però ħarisna lej trab ġewwa. Issa trab ġewwa ħafna minnu ovvjament jiġi minn barra, ġifieri nagħlqu kemm nagħlqu fir-realtà trab jidħol. Naħseb kulħadd jaf meta jaħsel l-art dejjem ngħidu kif naraw ħiswet jew innugrufu ġol ilma. Taħsel anki jekk taħsel 3 ijiem wara ssibu terġa' iswed. Ovvjament ġewwa għandek is-sors ta' dak l-attivitajiet li aħna nagħmlu ġewwa li jiġġeneraw il-partiċelli ġewwa. Ġifieri iż-żewġ studji li għandhom differenti huwa illi tagħna li sar f'Birżabuġa għandu l-komponent li għandek sors minn ġewwa li dak orrajt, nafu bih. Però jekk taqabbel iż-żewġ studji, x'kienu s-sors ta' partiċelli fil-pajjiż? U bażikament nafuhom issa ċar. Nafu li jiġu mela għandna 3 sorsi li huma naturali u dawn huma ir-ramel tad-deżert. U din pereżempju rajnija 3 ijiem ilu fejn anki s-sema tkun tidher u issa jasal Mejju nibdew naraw is-sema orange. Ġifieri ir-ramel tad-deżert li ovvjament aħna ġeografikament qegħdin viċin ma nistgħux neliminawh. Aħna mdawrin bil-baħar illi mdawrin bil-melħ tal-baħar u l-melħ xorta jitqis kontaminant. Issa nista' nsemmi iktar tard x'għandhom differenti ċertu sorsi. U s-sors li ieħor huwa ħansemmih bħala kimika, ma tantx nista' nispjegah faċilment, huwa ammonium sulfate illi dan normalment huwa dak li ngħidulu kontaminant sekondarju għal raġuni li huma jiġix prodott waħdu u hemm gass li jiġi normalment aħna viċin tagħna għandna l-etna. U l-etna l-ħin kollu tkun qed tarmi l-ossidu
taż-żolfat, sulfur dioxide, Eżatt. li ossidu tas-solvat bil-Malti. U dan malli jitħallat ma' ċertu ossidi tal-nitroġenu jifforma l-ammonium sulfate. Issa, f'pajjiżi oħra li fejn hemm ħafna agrikoltura, ġifieri jekk tħares lejn l-Ingilterra, l-Olanda, normalment dan il-kontaminant jiġi mill-attivitajiet agrikoli. Però aħna f'dan meta sibni kemm iż-żewġ studji sabu li huwa komponent pjuttost għoli fit-trab tagħna. Ir-raġuni mhijiex aħna m'għandniex biżejjed attività agrikola biex jiġi mill-attivitajiet agrikoli. Dan jiġi mill-effett tal-etna li qiegħda viċin u dan jiġi trasportat lejn pajjiżna. Ġifri dan namlu x'namlu daw it-tlet sorsi mela għandna r-ramel tad-deżert, l-effett tal-vulkan viċin tagħna u il-melħ tal-baħar huma tlet sorsi naturali. Ġifri dawk ma tantx issa l-iktar ħaġa interessanti li daw jirrappreżentaw kważi 60% tat-trab li aħna il-monitoraġġ li nagħmlu, il-pis li aħna jkollna tat-trab li niġbru, iktar minn nofsu ġej minnu. Ġifri dan ma tantx nistgħu nagħmlu fuqu, però nistgħu mbagħad iktar tard insemmi x'jistgħu nagħmlu biex nevitaw l-espożizzjoni għalih. Issa x'inhuma s-sorsi l-oħrajn? Mela, is-sorsi l-oħrajn ovvjament għandna l-effett tal-vapuri li għaddu viċin tagħna, però mhuwiex u skont fejn imma l-imsida pereżempju hija bejn 4% tal-pis tat-trab li nsibu. Ovvjament aħna minna il-monitoraġġ Birżebbuġa aktar qiegħed viċin il-Freeport. Mela hemmhekk bejwet u oħrajn jgħidu sa 10%. Ġifri mhux ħafna. Mbagħad għandna il-lob tan-nar. Il-lob tan-nar però huwa sors li huwa fis-sajf biss. Għalkemm misset naraw ukoll li għandna ċertu ammont, però il-sors huwa fis-sajf biss u din hija xi ħaġa unika għad-dinja. Aħna l-unika pajjiż fid-dinja li tant kemm naħarqu nar illi jiġi jidher bħala sors tal-partiċelli fini. Mela il-shipping, il-vapuri, l-effett tal-vapuri, l-effett tan-nar, ovvjament hemm l-industrija, però l-industrija m'għandniex industrija heavy aħna illi tipprovdi daqshekk sorsi ta' partiċelli. Ġifieri dik it's very low xi 2%, ġifieri mhux daqshekk. Però ovvjament la tiġi kwantifikata hija importanti u ovvjament ħallejt għall-aħħar huwa it-traffiku. Issa jekk issaqsin it-traffiku mela aħna il-monitoraġġ sar l-imsida li ovvjament jirrappreżenta it-traffiku f'Malta, ġifieri l-istazzjon tal-Aġenzija tal-Ambjent li hemm l-imsida jirrappreżenta it-traffiku f'Malta. Issa għandna wieħed ġdid illi qed isir il-monitoraġġ f'San Pawl il-Baħar. Però meta sar l-istudju mill-kollega tiegħi dak kien mill-imsida. Hemmhekk il-kontribut tat-traffiku lejn il-partiċelli fini fir-realtà kien 27%, ġifri qed ngħidu ftit iktar minn kwart tat-trab li jkun hemm fl-arja fir-realtà ġej mit-traffiku. Ġifri hawnhekk kull marret ngħid peress li ovvjament il-podcast jismu Conspiracy Theory, illi ovvjament aħna għandna f'kull filgħodu u issa qed tiżdied li aħna noħorġu nsibu traffiku ma' wiċċna kważi l-ġurnata kollha, qisu għalina il-kwalità tal-arja hija assoċjata biss ma' traffiku. Però fir-realtà id-dejta turi il-traffiku għandu ovvjament kontribut, però mhux daqshekk kbir daqs kemm hija l-perċezzjoni tagħna peress li aħna l-ħin kollu naraw it-traffiku. Ovvjament importanti huwa li mhux qed innaqqas mill-issue li n-nies iddejjaqhom illi t-traffiku qiegħed hemm kuljum. Ġifieri ovvjament u bħalma nqabad jien fit-traffiku iddejjaqna u iktar ma jgħaddi żmien iktar qed iddejjaqna. Però ma jfissirx li l-kwalità tal-arja qed tiġi għar għax hemm iktar karozzi. Il-kontribut fir-realtà qed juri li huwa sempliċiment ftit iktar minn kwart. Fil-fatt f'Birżebbuġa huwa post li huwa nqas traffikus. Fir-realtà l-kontribut kien ħafna inqas, kien xi 10%, ġifieri normalment, u dawn l-istudju kienu riċenti, ġifieri mhux qed ngħidu saru 20 sena ilu fejn is-sitwazzjoni kienet differenti, huma pjuttost riċenti, ġifieri qed naqbdu ritratt tas-sitwazzjoni li l-kontribut tat-traffiku għall kwalità tal-arja fir-realtà huwa inqas milli naħsbu. Li nista' ngħid jekk tippermetti li nista' ngħid fuq dan l-istudju l-ġdid tal-Black Carbon, mela jien semmejt li għamilna monitoraġġ
ħafna 7 postijiet fil-Northern Harbour District, għax dak għadu l-ikbar problema, pero dorna mal-kumplament tal-pajis inkluż Għawdex. U kif semmejt, black carbon jinstab ovvjament fejn hemm iktar traffiku, pero hemm xi ħaġa oħra interessanti li nnutajna, mela aħna compared mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, il-karozzi tagħna ma tantx inbidluhom daqshekk frekwenti. Mela, meta niġu għal black carbon dan l-istudju li dal-waqt joħroġ fil-pubbliku, il-monitoraġġ li għamilna ikkonċentrat ħafna fil-Northern Harbour, però darba dorna wkoll il-kumplament tal-pajjiż. U kif semmejt l-ewwel, il-livelli ovvjament kif mistenni huma iktar għoljin fil-żoni urbani tan-Northern Harbour District. Li hu interessanti komparat ma' studji simili ta' monitoraġġ, li ovvjament aħna bħala pajjiż relattivament sħun u fix-xitwa mhix daqshekk ħarxa, aħna djar tagħna normalment ma nużawx ftitu għall-użu tal-fireplaces illi għat il-black carbon dak li jgħidulhom biogenic emissions. Normalment il-black carbon jiġi mbagħad jew mill-industrija li aħna again m'għandniex it's only 2% ġifieri ma tagħtix daqshekk black carbon, prattikament ma tagħtix black carbon. Allura l-unika sors ta' black carbon illi huwa nistgħu nassoċjaw miegħu huwa l-exhaust ta' traffic. Ġifri differenti meta nħarsu lej il-partiċelli fini hija. Il-partiċelli fini jistgħu jiġu minn sorsi differenti kif semmejt. Però l-black carbon fil-każ ta' Malta partikolari jiġi biss mill-exhaust tal-karozzi. Li hu iktar interessanti huwa li l-exhaust tal-karozzi ovvjament normalment għandek żewġ tipi jew 3 tipi. Għandek l-LPG, il-petrol u d-diesel. Issa l-LPG nafu li l-flotta tagħna ma tantx tuża LPG, però ovvjament għandek pjuttost ammont qawwi ta' jekk missier żball 40% jużaw diesel u il-kumplament huwa petrol. Però mbagħad li huwa aktar importanti huwa id-diesel nafu li jipproduċi ħafna iktar black carbon mill-petrol. Issa, 90% bejwet u 90% tal-flotta tagħna fil-pajjiż hija karozzi relattivament żgħar, ġifier karozzi żgħar tal-passiġġieri u vannijiet żgħar li ġieli jkunu tal-petrol però normalment ikunu diesel. Qisu bej 10 jew 15% huma ovvjament dawk il-vehicles li huma iktar kbar, ġifier għandek trakkijiet, mixers tal-konkos, trailers, illi meta tarhom bħala numri huma ftit mill-kompożizzjoni tal-flotta tagħna. Però ovvjament għax dawk il-vehicles huma pjuttost għoljin, it-tendenza aħna bħala pajjiż ġifier kemm bħala karozzi tal-passiġġieri u kemm bħala karozzi tal-merkanzija ngħidulhom hekk. Aħna bħala pajjiż fl-Ewropa wieħed mill-ftit li l-inqas inbidluhom. Bażikament fl-Ewropa il-karozzi jinbidlu kull 8 snin, aħna bej wieħed u ieħor bej 13 u 15-il sena. Allora dik xi tfisser li l-magna ovvjament penqas effiċenti, il-ħruq tal-exhaust ma jkunx biss l-exhaust imma jkun hemm xi ħruq ta' żejt ukoll. Ovvjament jiddependi l-maintenance illi mhux bil-fors neċessarjament kulħadd iżomma xibxejp il-karozza u il-problema tiżdied meta il-vehicles tal-merkanzija dawn normalment ikunu anki iktar antiki 16-il sena qabel jinbidlu. Issa mhux qed ngħid lill-pajjiż, ovvjament din hija issue soċjo-ekonomika li taqbad u tbiddel il-karozza kull 6 snin. Ma naħsibx li jekk irridu nkunu onesti, ma naħsibx illi hija faċli li taqbad u l-karozza kull 6 snin tbiddilha. Ma tistax timponija lanqasu. Ma ifhem hija policy li normalment Idealment. Imma mhux kulħadd forsi fil-pożizzjoni li jbiddel il-karozza. Il-karozza daqshekk mod frekwenti. Issa, mhux qed ngħid li fil-pajjiż ma kienx hemm inċentivi illi ovvjament naqilbu pereżempju għal karozzi elettriċi. Id-dejta tagħna fuq studju ieħor li konna minna illi tant kemm relattivament il-qalba tal-flotta għal karozzi elettriċi, fir-realtà ma tantx għamlet effett. Tajjeb għar-raġuni li l-karozzi fuq it-toroq komplew jiżdiedu, u l-karozzi li qed jiżdiedu fuq it-toroq kuljum u din nisimgħuha mir-rapporti tal-NSO kull semestru, illi l-karozzi fir-realtà fit-toroq jiżdiedu mhux jonqsu, allura jekk inti li qed jiżdiedu huma wkoll petrol jew diesel, ċans huwa li l-qalba ta' ċertu karozzi elettriċi fir-realtà mhux qed paċi li suppost l-arja
Apparti jekk Yes. tippermettili jekk ħanamlu qalba favur l-ambjent, żguri li l-lithium batteries u kif wieħed jiddisponi minnhom mhuwiex faċli u xorta jiġi kubriku, plus li qed naraw ħafna ħruq ta' karozzi elettriċi għax mhuma sejf xejn, u hemmhekk għandek periklu ieħor ta' nirien illi jiġi minn karozzi tal-elettriku li jagħmlu ħafna ħsara wkoll. Ovvjament huma kif għat l-ewwel il-problemi normalment huma pjuttost komplessi speċi jekk orajt m'għandix naqleb għal karozzi elettriċi għax tista' taqbad. Dik hija xi ħaġa li forsi iktar ma jgħaddi żmien ma li jidħlu iktar fis-suq u wieħed jara jekk hemmx problemi li normalment min Tevalwa. Tevalwa meta u l-manifatturi tal-karozzi ovvjament is-safety hija importanti għal jippruvaw li kemm jista' jkun dak ir-riskju jonqos. Eżatt. Il-black carbon li qed jurina però di f'dan l-istudju se nuruha illi peress li aħna dil-flotta tagħna hija pjuttost antika, il-livelli tagħna fiż-żoni urbani u għamilna analiżi ta' studji oħra fid-dinja illi il-livelli tagħna huma fl-istess livell Ewropew, meta aħna m'għandniex netwerk daqshekk kbira ta' ġifieri jekk inħarsu lejn bliet li għandhom miljuni ta' karozzi, aħna fir-realtà l-livelli tagħna suppost huma ħafna inqas għax orajt għandna 400,000 bejwet u karozza ddur fit-toroq tagħna, però fir-realtà suppost l-emissjonijiet tagħna huma inqas, ħafna inqas għax għandna inqas karozzi. Però fir-realtà l-livell tal-black carbon fl-arja huwa tal-istess livell tal-pajjiżi kollha tal-bliet kbar Ewropej. U dik hija sa ċertu punt inkwetanti għal raġuni li qed turina li l-flotta l-età tagħha hija fattur importanti għall-ammont ta' black carbon illi qed joħroġ. Issa, li ma semmejtx għaliex il-Kummissjoni Ewropea qed tħares li l-black carbon fil-fatt jgħidulu kontaminant emerġenti huwa wieħed ġdid. Ir-raġuni hemm m'hemmx għad biżżejjed informazzjoni, però l-indikazzjonijiet kollha huma illi dan il-kontaminant komparat ma dak il-partiċelli fini li aħna ngħidulhom il-PM, il-famużi PM 2.5, mela dan jidħol fil-pulmun sa ġewwa tal-pulmun u jidher illi l-effett il-mediku fuq il-ġisem tagħna huwa ħafna iktar perikolus minn partiċelli normali li aħna nsibu fl-arja. Ġifieri il-Kummissjoni Ewropea taħdem fuq żewġ binari illi sal-2035 li jekk jista' jkun il-partiċelli fini joqsu bin-nofs. U dik għalina hija challenge għal raġuni li kif semmejt l-ewwel l-ammont kbir iktar minn nofs tat-trab tagħna fir-realtà ma jiġix minn sorsi bħal huwa traffiku. Ġifieri orrajt nistgħu naħdmu ħafna biex innaqsu traffiku kemm nistgħu jew inbidlu il-karozzi tagħna lej li ma jużawx fuels, però fir-realtà Għaliex naqtaw il-maġġoranza? Eżatt, ġifieri anki jekk naqilbu l-flotta tal-karozzi tagħna kollha ssir elettrika, però fir-realtà sa 60% tat-traf fir-realtà jiġi minn sorsi naturali. Ġifieri hemmhekk naħseb il-pajjiż ħajkollu challenge kbir biex fir-realtà kif qed tipproponi l-Unjoni Ewropea il-partiċelli jonqsu bin-nofs fl-arja. Meta niġu għal black carbon, ġifieri aħna il-grupp ta' riċerka diġà qed ħajati lil pajjiż informazzjoni il-livelli tagħna x'inhuma. L-Aġenzija tal-Ambjent diġà tiġbor ċertu informazzjoni fuq il-black carbon f'żewġ postijiet, l-Imsida u l-Arpa Għawdex. U raġuni li tiġbor l-Imsida u l-Arpa Għawdex għax l-Imsida huwa l-iktar post ta' traffiku u l-Arpa Għawdex huwa l-iktar post relattivament nadif, allura ovvjament li nkun nistgħu nqablu il-livell l-iktar baxx tal-black carbon f'pajjiżna as compared ma l-iktar għoli. Li għamilna differenti aħna ovvjament bħala effort akademiku ta' riċerka huwa illi qed nagħtu mappa ta' Malta kif in is-sitwazzjoni. U ovvjament f'ċertu postijiet il-livelli huma terġ iktar għoljin milli huma fl-Imsida. Għax aħna kejjilna f'postijiet li ovvjament mhux neċessarjament huwa fejn tkejjel l-Aġenzija tal-Ambjent. U l-istudju għandu parti oħra importanti u din fil-fatt m'hemmx studju ieħor sissa fl-Ewropa illi għamel il-kalkolazzjoni ta' l-imwiet li konna f'sena minħabba l-espożizzjoni għal black carbon. Mela, fl-ewwel studju li konna minna fl-2022, meta kont qed nitkellem fuq Northern Harbour District, aħna ħdimna x'inhi l-mortalità fil-Northern Harbour District u f'postijiet oħra f'Malta minħabba l-espożizzjoni għal partiċelli fini.
illi daw kif għadna jiġu minn ħafna sorsi. Sewwa. Issa li għamilna eżerċizzju simili li safejna fjena ma fittixna sew. L-unika 3 studji li saru sissa huma wieħed fiċ-Ċina, wieħed fl-Amerika u aħna se nkunu l-ewwel pajjiż Ewropew li fil-fatt se jipprovdi n-numri illi jaħdem il-mortalità f'sena minħabba mhux l-espożizzjoni ta' trabfin, minħabba speċifikament il-black carbon. Ġifieri il-black carbon l-Unjoni Ewropea trid li nibdew nimmonitorawh. Aħna għamilna xi ħaġa qabel. Għamilna l-monitoraġġ u se nagħmlu għamilna il-calculation illi jisma' kemm se jmutu nies minħabba jew ħalli ma ngħidx kemm se jmutu nies. Kemm jistgħu jmutu nies minħabba l-espożizzjoni fit-tul tal-black carbon. U ovvjament hemmhekk ġifieri anki konna diġà rrapportajniha qabel fil-medja illi ibbażat fuq l-imwiet tal-2023 f'kull villaġġ li aħna jew raħal li aħna kejjilna l-black carbon, nistgħu ngħidu li mill-imwiet tal-2023 nistgħu nassoċjaw 2% mill-imwiet, ġifieri bejwet wara kien hemm xi 4,000 imwiet dak li jgħidulhom all cause mortality, ġifieri ma nidħlux fil-mod kif mietu n-nies, però minn 4,000 imwiet fl-2023 nistgħu ngħidu li kien hemm minn għalija 69 jew 70 imwiet li nistgħu nassoċjawhom speċifikament mhux għat-traffin issa għal black carbon. Allura jekk naħdmu lura x'qed turina din l-informazzjoni, qed turina li mela fl-ewwel studju għad nisma' fin-Northern Harbour District bejwet u ieħor imutu 110 timwiet fis-sena jiġu minħabba l-espożizzjoni għal partiċelli fini. Issa morna pass iktar il-qudiem. Peress li l-black carbon aħna f'Malta nafu li kważi esklusivament jiġi mill-effett tal-exhaust, speċjalment tad-diesel. Issa nistgħu ngħidu wkoll kemm hemm imwiet illi orajt meta tajt 2% jidher ftit. Però fir-realtà dawk l-imwiet there is a way illi aħna nistgħu innaqsuhom jekk inti b'xi mod tnaqqas il-black carbon. Ġifieri allura issa għandna jekk irridu nagħmlu influenza ta' policy change, alright, dak l-imwiet jiena li anke jekk ikun hemm mewta waħda, kemm jista' jkun inti tnaqqas dak l-imwiet. Ekku. Qed nitkellmu fuq l-arja ta' barra. Imma qajla tad-dinna minn moħħna aħna fiex inkunu qed ngħixu x'qed nibilgħu meta nkunu ġewwa darna. Naf li għamilt studju estensiv fuq dan. Eżatt. Dak fil-fatt kien studju ieħor l-istess xi sentej 3 snin ilu fejn aħna għalkemm issa jiżdiedu l-appartamenti, għamilna studju pjuttost estensiv ta' xi 3 xhur ġo dar fejn il-familja għamlet l-attivitajiet normali tagħha mela kienet issajjer normali u ovvjament dawn l-istudji l-ikbar problema tagħhom hija li meta trid tixbor kampjuni tal-arja normalment tiġbru fuq filtru ikun qisu immaġinaw qisu tissue paper, però dan biex tixbor din l-arja u tixborha kuljum dan juża pompa. U l-pompi l-ebda pompa mija silenzjuża, ġifri normalment in-nies jgħidulek iwa ġib li sampler id-dar, però mbagħad meta tmur id-dar u x'inti xalu, jgħidulek jagħmel wistorbju ta' ħajgħod tellifni mill-nara t-television. Ġifri biex tagħmel il-kampjonamenti ġewwa hija challenge loġistiku kbir. U nifhem jiena n-nies trid tgħix il-ħajja normali u tisma' dal-pomp il-ħin kollu għaddejjin mhix xi ħaġa sempliċi. Però rnexxielna nagħmlu l-ewwel studju, fil-fatt hemmhekk studjajna kemm il-partiċelli ġifieri li konna nafu fuq barra sirna nafu ċertu affarijiet ġewwa. Sirna nafu għax aħna konna nieħdu djarju tal-attivitajiet x'qed nagħmlu ma nagħmlux x'kien iżid il-partiċelli ġewwa barra. Pereżempju meta tiknes, il-partiċelli li aħna dawn ma narawhomx għax il-partiċelli fini ma jidhrux, illi dawn tqallaħħom kollha meta tiknes u l-arja terġa' timliha b'livelli li huma tal-biża'. Allora tgħid li x'tagħmel, jiġifieri jekk tikness, jekk jista' jkun tikniss għamel wet dusting. Ħalli trap. Jew vacuum, ħalli trap kemm jista' jkun ma tqallawx. Ġifieri dawn huma affarijiet li vera ma nagħtux każhom, però fir-realtà jagħmlu effett u min ikun sensittiv għal ċertu allerġiji, ovvjament iħosshom ħafna iktar. F'dak l-istudju kollu ħaresna lej il-black carbon ġewwa u hemmhekk sibna li, u din mhux aħna biss, ġifieri aħna konna nafu diġà li l-attivitajiet ġewwa li iktar jiġġeneraw problemi ta' kwalità tal-arja huma t-tisjir
U din hija xi ħaġa li x'intajda n-nies jixxikjaw ruhom, ġifieri ovvjament it-tisjir skont x'issajjar. Ġifieri jekk jiena se nagħmel stir fry, jekk se naqli, daw kollha għandek ħafna sħanat, ħafna ġili jkun hemm ħruq tal-ikel, jekk se nagħmel toast. Fejn jkun hemm ċertu livelli ta' ħruq, dawn se jiġġeneraw, ġifieri ċina kważi hija dejjem l-iktar post li huwa polluted fid-dar. Issa ovvjament fil-ċina normalment jgħidulek m'hemmx l-extraction, il-ħud jew iva, però dik hija magħrufa ħafna li l-extractors tad-dar ma tantx huma effiċjenti. U fil-fatt induna x'inti jekk tmur fid-dar titla' fuq tajt xraħa ta' ħut moqlija u xraħa ta' xem bissajjar fil-forn. Ġifieri normalment meta r-rieħa mbagħad timxi, dik tfisser ukoll li l-partiċelli u ċertu gassijiet imxew fil-kumplament tad-dar. Allura normalment x'nagħmlu fid-dar niftħu twieqi biex kemm jista' jkun ovvjament nivventilaw u dak huwa l-aħjar mod, però l-problemi hija meta d-dar tiegħek tkun ġo postijiet fejn il-pollution ta' barra hija għolja, normalment li jkollok barra jidħol ġewwa. Ġifieri tiġi f'punt hawnhekk fejn hija naqra problema. Issa l-unika mod kif dik tista' tnaqqas tneħħi tnaddaf l-arja ġewwa hija li jkollha dak li jgħidula mechanical ventilated system. Ġifieri inti bażikament ikollok mutur fil-massaqaf, dan jiġbed l-arja minn barra u minn ġewwa, ikollok filtri apposta, però dawn u din iddaħħallek l-arja li hija nadifa, tiċċirkolarek l-arja ġifieri inti jekk qed tipproduċi waqt li qed tissajjar ħafna kontaminanti, tixbidhomlok il-barra x'is-sistema tixbed l-arja u titfa' il-ħmiġ il-barra. Però l-problemi hija li dawn is-sistemi jiswew il-flus, ġifieri biex tagħmel retrofitting fid-dar daw is-sistemi li huma ideali, però fir-realtà huma mhumiex b'xejn biex tagħmelhom, ġifieri mhux daqshekk sempliċi li tajt tagħmel dik is-sistema. Issa, hemm attivitajiet oħra li huma iktar sempliċi, però huma daqs li kelli huma problematiċi u din niddiskutiha ħafna mal-istudenti tiegħi. Pereżempju ħafna nies jixalu xema scented candles id-dar, mhux dawk l-istikek li jiġbdu il-vapor ikun ifuħ, dawk mhux daqshekk, dawk jarmu ċertu gassijiet ta' żejt li huma gassijiet dawk. Però meta jkun hemm bħall-inċens, ix-xamat. U jien tkellimt ma' ħafna nies li għadu li jien tgħidli xejn id-dar meta tkun nadifa rid inxomm dik ir-riħa tfuq. Però r-riħa tfuq fir-realtà iva tfuq, però hija tossika għax dak kollu li nqabdu, speċjalment ix-xamat l-inċens, kollha huma perikolużi. Min għandu fireplace? Hija forsi tidher romantika li tixar fireplace fix-xitwa. Però alright, jekk hija romantika, però fir-realtà għas-saħħa ma tantx hija tajba. Ġifieri da l-ambjent ġoddar huwa challenging ħafna u fir-realtà dawn is-sorsi jirrappreżentaw, ġifieri din nafuhom mill-istudju li għamilna b'Irżabuġa, il-sors interni ġoddar jirrappreżentaw terz tal-trabfin li aħna nsibu. Ġifieri ġoddar, terz nipproduċu aħna. U ovvjament iktar ma nsemmi semmej dawn l-attivitajiet iktar se jżid. U l-kumplament two-thirds normalment jiġi l-effett ta' barra. Li ma semmejtx fid-djar huwa min ipejjeb. Min ipejjeb il-livelli jiġu tal-biża', ġifieri l-kwalità tal-arja fir-realtà tkun dominata mill-effett tat-tipjib. Biex nagħlqu f'din il-biċċa xogħol tat-tipjib. Issa żied it-tipjib tal-marijuana. Li ma jagħmel iktar ħsara, il-passive smoking jagħmel ħsara iktar mill-inti tkun tpejjeb, il-ħaxixa tagħmel iktar ħsara, naqra ħarsa ġenerali fuq dan. Mela, għal min mhux familjari mat-tipjib, ħalli ġas kemm nagħti overview t-tipjib kif jiġi studjat. Mela, min ipejjeb dak normalment ovvjament hu qed jieħu il-pollutants li huma normalment ċertu gassijiet, però ovvjament hemm ukoll il-partiċelli, il-famużi partiċelli fini li jidħlu fil-pulmun. Mela dak jgħidulu il-first hand smoke. Aw min jgħidlu mainstream smoke, però normalment it-terminoloġija first hand smoke. Issa, meta inti tkun ma' xaħat li qed ipejjeb, meta nies li jpejpu jarmu wkoll jarmu id-duħan minn ħalqhom. U ovvjament għandek is-sigarett li inti xint qiegħdu fuq l-extrej tara d-duħan tiela, ġifieri dak li normalment in-nies jafu bħala passive smoke, fir-realtà jgħidulu second hand smoke, u dak jiġi minn żewġ sorsi. Mela għandek is-sigarett li waħdu qed jarmi d-duħan meta inti qiegħed ħdej il-persuna,
u l-persuna x'inhet jarmi d-duħan minn ġoħalu. Ovvjament in-nies familjari ħafna ma' t-tieni wieħed illi inti jekk għandek speċjalment jekk hawn nies li jpejpu ġoddar ma jħorġux barra, ovvjament id-duħan kollu jibqa' ġewwa. Ġieli tgħidli orajt tinfetaħ tieqa, però mhux dejjem il-ventilazzjoni hija daqshekk qawwija u tinduna x'jekk jidħol xi ħadd li ma jpejjibx tgħid xraħa ta' sigaretti hawn. Ġifieri normalment mhux qed ngħid illi n-nies illum mhux qed joħorġu iktar barra, però ma jfissirx li m'intix espost jekk tkun ġewwa. It-tielet waħda illi hija fil-fatt area pjuttost ġdida ta' riċerka hija dak li jgħidulu third hand smoke. Mela aħna normalment x'innitfu s-sigarett. Ovvjament inti għandek il-parti ta' wara tis-sigarett li joraj dik tixbor l-irmiet u allura naħsbu li jorajt mela sakemm mhix qed pejjeb ħsara m'għandekx. Però l-problema hija li waqt il-passive smoking, ġifieri dak li jkun qed jiġi mormi mis-sigarett. Fir-realtà dan u n-nikotina li hija il-prinċipju kbir li n-nies ma jkunux jistgħu jaqtaw is-sigaretti jiġi minħabba n-nikotina. Mhijiex il-komponent kimiku li tqabbad il-kanċer, sfortunatament. Hemm komponenti oħrajn mhux se nidħol fiha xi. Qatran pereżempju. Imma l-qatran mhux dak jagħmel il-qatran ġol pulmun. Però l-komponenti li qabdu il-kanċer tal-pulmun huma oħrajn. Mhux se nidħol fiha huma komplikati biex nispjegahom, però hemm komponenti li jiġu biss mit-tipjib tas-sigaretti. Sfortunatament dawn ġol ġisem isiru compound ieħor illi huwa wkoll karċinoġenu. Allura meta tpejjeb għalhekk ir-riskju tal-kanċer tal-pulmun jiżdied mod terribbli. Fil-fatt nista' ngħidlek għax aħna bħala pajjiż maħniex differenti mid-dinja, sal-lum għalkemm fil-prinċipju t-tipjib naqas, però minn kull 100 każ ta' kanċer tal-pulmun, 80% għadhom ikunu minħabba t-tipjib. U r-raġuni hija minħabba dan il-komponent li għatlek, illi tant kemm hu perikolus, tant kemm iqabbad il-kanċer, illi fir-realtà r-riskju huwa ħafna kbir. Fil-fatt kif għatlek xi darba fost il-ġimgħa, min ipejjeb jista' ma jitkellimx fuq il-kwalità tal-arja, għax tant kemm ir-riskju huwa kbir, illi fir-realtà għalhekk ikollok 80% tal-kanċer tal-pulmun jiġi mit-tipjib. Mela hemmhekk x'inhi s-soluzzjoni? Hemmhekk jiena lija l-edukazzjoni għadha m'għamlitx effett biżżejjed. U din nara anki jiena l-Università żgħażagħ fil-fjur ta' ħajjithom 18-il sena, speċjalment iktar tfajliet mill-ġuventur, illi t-tipjib qed jerġa' jaqbad sew. U l-vape. Issa, il-vape huwa naqra problema differenti, però t-tipjib qed jerġa' jaqbad sew fejn għal xi raġuni li l-istudenti qatt ma lili qaluli għaliex ipejpu. Ġifieri meta ngħidulhom orajt l-istress ma tantx dejjem tkun dik ir-raġuni. Ġifieri x'inhi r-raġuni li t-tipjib qed jerġa' jaqbad sew u mhux vera daqshekk on the decrease. Ġifieri ma naqbilx magħha. Ma nafx hekk hix osservazzjoni fażulla, imma qed jiżdiedu wkoll il-każijiet ta' problemi neuroloġiċi. U ħafna drabi it-tipjib ikun sors ta' forsi li tbaxxi d-dopamina jew forsi isu kalmant, Iva, imma dawk ġifieri mhux qed ngħid li mhux vera, però il-kimika li toħroġ mis-sigaretti tant kemm hemm illi orajt jista' jkun xi komponent jagħmel l-effett li qed tgħid inti, però fir-realtà peress li inti qed taħraq is-sors tal-ħruq hawnhekk huwa il-weraq tat-tabak illi l-kumpaniji tas-sigaretti jżidulu jgħidulu ġus biex inti fir-realtà teqpa' mqabbad tpejjeb is-sigaretti. U fir-realtà l għandek ħruq qed tipproduċi komponenti li huma perikolużi ħafna. Ġifieri mhux biss it-trabfin, imma hemm komponenti li assoċjati mal-ħruq li huma perikolużi, apparti dal-komponent li għatlek illi normalment huwa li qabbad il-lung cancer. Mela, is-sitwazzjoni tat-tipjib tal-passive smoke hija dik illi fir-realtà għandek daw il-komponenti li perikolużi ħafna. Issa, it-tielet sors, ġifieri meta aħna nitfu s-sigaretti, mela id-duħan li jkun fid-dar jekk qed impejpu ġewwa, dan jeħel ma' kull ħaġa, ġifieri inti għalhekk meta tmur f'dar tajt xraħa ta' sigaretti hawn. Ġifieri anke jekk tiftaħ it-twieqi, normalment min ma jpejjebx mela x'in jidħol jgħidu hawnhekk
ipejpu. Għaliex? Għax in-nikotina speċjalment teħel ma' kull U imkien. saffar kull imkien. Fil-fatt il-ħġieġ, jekk kun hemm il-ħġieġ jiġi jisfar, taħsel kemm taħsel għax teħel pjuttost sew. U r-raġuni hija illi nafu issa bdejna niskopru xed jiġri li malli għaddi żmien, ġifru meta ngħid jgħaddi żmien mhux snin, ġifri f'temp ta' ġranet, dawn il-komponenti, il-nikotina tibda tinqaleb f'dawn il-komponenti perikolużi. Allura li jiġri huwa dawk li huma karċinoġeni. Allura li jiġri huwa li għalkemm inti ġewwa forsi tajt orajt għandi ġurnata ma kienx hawn tipjib, però dawn il-partiċelli u jinsabu fil-partiċelli ikunu mwaħlim ma' kull imkien, jinqalaw minn mal-ġvidik li bl-Ingliż ngħidu la desorption, ġifir malli tuqla ftit it-temperatura fid-dar, dawn jibdew jinqalaw minn mal-purtieri minn mas-sufan u inti terġa' tibda tinħejjhom. U għalhekk jgħidulu third hand smoke, huwa smoke li mhux qiegħed hemmhekk, però fir-realtà jibda jiġi waħdu, ġifri forma waħdu hija kif taħdem il-kimika tagħha, u dan inti terġa' tibda tiġi esposta lieh matul il-ġurnata. Ġifri jekk inti tajt orajt, normalment sigarett jiġi mpejjeb qisu normalment f'7 minuti. Ġifri inti tajt orajt, 7 minuti sapportejt id-duħan, second hand smoke, u għaddiet. Le, fir-realtà wara sija twal jibdew jiffurmaw l-istess komponenti minn nikotina li teħel u dawn niqpaw esposti għal-jom. U din pereżempju għandha implikazzjoni kbira għal, orrajt, jekk aħna għandna tfal żgħar, baby, illi dan qiegħed fil-kuxin, fuq is-sufan, fuq is-sodda, jekk inti għandek tipjib illi sfortunatament il-ġenituri tiegħu ma jarfux jew nies oħra fil-familja ma jarfux il-periklu, jekk daw pejpu ġewwa, fejn qiegħed it-tarbija qed tkun espost għal daw il-komponenti perikolużi ħafna. Ġifri t-tipjib ma tantx hemmx tażel fuq, u l-unika mod huwa il-tipjib taqtaw, m'hemmx metodi differenti, trid taqtaw u r-riskju jonqos drastikament. Issa l-ewwel semmejt li il-marijuana. Mela l-marijuana hemm żewġ aspetti interessanti. Mela skont il-liġi l-marijuana ma tistax tpejjeb barra, mela allura xi tfisser dik li inti di se tpejjibha ġo ambjent li huwa ġewwa u peress li għandek ovvjament ġifri di suppost sa fejn nafjien hija li jekk inti allura għandek appartamenti u inti ħriġ pejjeb f'terrazzin jew ftiqa li inti suppost anki l-ġirien ma jxommux mela dik li qed turini illi t-tipjib irid isir bil-fors ġewwa fil-magħluq. Issa, x'inhi il-problema tal-marijuana komparat mas sigaretti normali? Il-sigaretti normali kif semmejt l-ewwel, inti għandek it-tabak, il-weraq tat-tabak u dan qed jinħaraq. X'in jinħaraq qed jipproduċi gassijiet, orrajt, partiċelli li nafu li huma perikolużi u il-partiċelli jkollhom il-komponenti li semmejt perikolużi għax nafu li huma karċinoġeniċi qawwijin ħafna. Issa, x'għandha differenti l-pjanta tal-marijuana? Mela l-pjanta tal-marijuana differenti mill-pjanta tan-nikotina, tat-tabak biex niftehmu, hija li din hija mbjetta tħares liha minn barra, hija bl-Ingliż ngħidu iktar waxy, ġifri di tkun iktar qisha tax-xema biex niftehmu. Issa li jiġri kimikament meta inti taqbada, illi din mod ġifri mhix xi ħaġa għall-marijuana biss, nista' naqbad pjanta oħra jiena. Inqabbilha mal-weraq tat-tabak, jekk il-pjanta hi naturali kollha hi minn iktar wax, ġifri tkun in-natura kif għamlitha. Normalment dik tipproduċi ħafna iktar partiċelli, ġifri jekk jien inqabbad gramma ta' tabak u gramma ta' marijuana jew gramma ta' werqa oħra. U l-unika differenza hija fil-wax tagħha, dik awtomatikament tipproduċi ħafna iktar partiċelli. Din hemm studji fl-Amerika li diġà juru li l-livelli huma pjuttost sostanzjali iktar għoljin. Mela hekk x'inhi l-ewwel problema? Mela jekk aħna l-marijuana bil-fors tiġi impejpa ġewwa, mela inti in-nies li hemm f'dak l-ambjent se jkunu esposti għal partiċelli daqs li kieku jkunu esposti għal sigaretti. Però hemm ukoll imbagħad ovvjament il-fatt li il-marijuana tipproduċi ħafna iktar partiċelli. U aħna x'konna qed ngħidu l-ewwel? Illi l-espożizzjoni għal partiċelli nafu illi tagħmel ħafna ħsara l-ġisem tagħna u allura li ikollna mwiet minħabba l-partiċelli u għalhekk il-Kummissjoni Ewropea trid tnaqqas il-livelli tal-partiċelli fini il-famużi PM2.5 fil-bliet tagħna. Issa hekk x'qed naraw.
illi hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn. Mela orrajt nistgħu innaqsu barra, ġifri dik orrajt hemm miżuri li wieħed forsi jista' jieħu biex inaqqas il-partiċelli fini barra, però ġewwa ovvjament semmejna tipjib, semmejna l-ikel, semmejna xamat, inċens, ġifiri toqgħod taħseb hemm ħafna affarijiet nistgħu nbidlu. Issa, min jista' jpejjeb, orrajt jista' ma jpejjebx, però issa żidna mod ieħor fejn il-partiċelli ġewwa f'realtà nkunu qed inżiduhom min ovvjament jażel li jpejjeb il-marijuana. Li ma semmejtx ukollu li din forsi qatt ma ħadd semmiha hija li il-marijuana orrajt ma nidħolx fil-mertu jekk hix mediċinalment tajba u jien m'iniex tabib ġifri mhux se nikkummenta fuq hekk. Però li tagħmel ħsara huwa fatt. Però l-fatt ġifri apparti li tipproduċi iktar partiċelli, f'realtà qed tipproduċi komponenti għax inti xorta taħraq weraq, illi dawn huma perikolużi daqs it-tabak, daqs l-exhaust li hemm barra għaliex. Għax dak huma ovvjament sors organiku li inti meta taħarqu jipproduċi mhux se nsemmi x'inhuma l-suite of compounds, però mhux importanti really, però meta inti qed taħraq xi ħaġa qed tipproduċi komponenti li wkoll huma karsinoġeniċi, ġifri bħalma t-tabak għandu komponent tiegħu li jiġi speċifikament mill-werqa tat-tabak, però meta inti taħraq il-tabak u jipproduċi set ta' compounds li wkoll huma karsinoġeniċi, allura xi tfisser di? Illi jekk ir-riskju bil-ħruq tat-tabak kien għoli, mela ċ-ċans huwa li r-riskju tal-kanċer jiżdied jekk inti fir-realtà taħraq il-marijuana. U hawnhekk nagħlaq fuq la semmejna t-tipjib. Pereżempju, din hija idea tiegħi personali. Jien pereżempju ma naqbilx illi immur f'restorant u fil-partijiet barra tar-restorant hemm isir it-tipjib. U r-raġuni hija sempliċi. Ir-raġuni hija li mela jekk ħanqogħdu nitkellmu fuq drittijiet ma nafx ixxiju ta' drittijiet. Mela xi ħadd li għandu bżonn jew iħoss li għandu jpejjeb. Mela f'restorant għax qiegħed barra x'il-liġi hekk qiegħda, illi dan jista' jpejjeb. Però jekk jiena l-mejda taħdeħ u dan għax ir-riħ jinserta jonfoħ lejja, jien qed niġi sfurzat. Mela jien ma npejjibx, qed niġi sfurzat illi nibla id-duħħan illi huwa. Issa, il-problema x'inhi hemmhekk ta' li orrajt mhux xorta xi darba trid tmut, iwa vera, però l-argument huwa jekk jiena qiegħed f'ambjent illi aħna nqisuh bħala fejn nieħdu gost. Mela aħna ħriġna, ħanieklu, ħankunu mal-ħbieb, nitkellmu mal-ħbieb, ġifri attività soċjali sabiħa, illi f'realtà għandha tkun kemm jista' jkun pjaċevoli, però mhux pjaċevoli biss, imma tkun ukoll ta' saħħa. Ġifieri jien pereżempju ħaġa oħra li restaurants illi orrajt dik forsi ma tantx hemm x'nistgħu nagħmlu fuq, għalli ikunu ma' toroq ta' traffiku. Inti mela qed tiekol għandek l-exhaust tal-karozzi li dak se jkun ma' bażikament forsi metru l-bot. U dik diġà nafu aħna li iktar huwa viċin l-exhaust pipe, iktar il-livelli tal-kontaminanti se jkunu għolin. Mela nibla dak id-duħħan. Issa, min qed ipejjeb lili mhux qed itini għażla illi jiena ma niblax tat-tipjib ukoll. Ġifieri jiena li from a public health perspective, issa il-permessi li nataw f'restaurants ma' kull tril teżisti dik orrajt. Wieħed jiddeċiedi jekk imurx jew lef dawk l-ambjenti. Però tat-tipjib hija xi ħaġa li nistgħu nagħmlu fuq orrajt, forsi mhux se nintoġob ma' ċertu semmija li jpejpu, però fir-realtà jien mhux qed tingħata li għażla ta' li mmur kull ġewwa le, I mean jekk ir-restorant għandu ġewwa u barra jekk jiġi s-sajf ikun temp sabiħ, għaliex m'għandix noqgħod barra mingħajr mwed niġi sfurzat li jiena ikolli nibla kontaminanti li f'realtà nistgħu nevitawhom. U biex nikkonkludi fuq l-istorja kollha sa ċertu punt, mela il-kwalità tal-arja normalment mela aħna ħarsu lejn is-saħħa sekkux imwiet jekkux problemi respiratorji, però normalment meta tħares kif se solvi l-problema tagħhom, trid tħares is-sorsi li qed ituk il-kontaminanti. Jekk wieħed jirnexxielu is-sorsi kemm jista' jkun inaqqashom dawk li huma l-iktar perikolużi, ovvjament iċ-ċans huwa hemmhekk meta ngħidu l-kwalità tal-arja titjieb. U kif jagħtaw ma semmejna xejn pereżempju fuq il-pollen. Il-pollen mela jekk inti U ma semmejniex ukoll u jaqbżu fuq it-telespettaturi għax ikun hemm ħafna tgergin u għandhom raġun. Il-construction. Issa, hawnhekk se nsemmi xi ħaġa li diġà għaddejt minnha u ma jimpurtax nerġa' nispjega. Mela, ovvjament jien ma semmejtx eżatt dal-partiċelli fini eżatt x'inhuma. Mela
U forsi l-pubbliku ġenerali jekk mhux daqshekk sempliċi tispjega, però ħanamel sforz u nipprova nispjega. Mela li kuk kellu persuna jħares lej jaqbad ċara minn rasu, il-xara għandha size partikolari li inti x'intħares lha tajt kemm irqiqa din. Issa, jekk tħares lejn il-wisa tagħha ta' xara din tajt kemm irqiqa, però fir-realtà jekk titfaħħa fuq il-mejda, ix-xara jirnexxilek tara. Issa, bħala size dik hija pjuttost kbira, ġifri dik jekk ħansemmi il-metrik dik bejn tword tkun bej 70 u 100 microns. Mhux importanti il-microns x'inhu, però biex nikkomparaw mela normalment xi ħaġa li tara hija 70-100 microns. Il-pollen, ġifri jekk inti tħares kontra d-dawl, ikun hemm bħalissa jibda l-lellux. Eżatt. Mela, dak it-trap inti l-lellux ikun mhux l-lellux biss, il-pollen kollu malli jonfoq ftit ir-riħ tibda taraħ kontra d-dawl. Mela, in-nota x'qed ngħid, jiena qed ngħid li qed narawh. Issa, meta ninżlu għal sizes li huma iktar żgħar, ġifieri qed nitkellmu fuq 10 issa, ġifieri meta qed ngħid 10 huwa 10 darbiet inqas mill-wisa ta' xara. Mela, meta naslu 10 partiċelli li huma 10 jew iżgħar, ġifieri 10 darbiet inqas mill-ħxuna ta' xara, dawk aħna maħniex kapaċi narawhom. Issa, għaliex qed insemmi l-ħxuna ta' 10? Għax il-partiċelli li jiġu regolati, ġifri li il-liġijiet li hemm tal-Unjoni Ewropea, u mhux l-Unjoni Ewropea biss, ġifri l-Amerika ħafna postijiet fid-dinja jirregolawhom, iħarsu lej particles li aħna ma narawhomx. U x'in ir-raġuni? Għax il-partiċelli li aħna naraw, ġifri daw li huma bħal pollen, u semmejt il-kostruzzjoni, mela l-kostruzzjoni jekk xatta tiqatta ħajt, tiqatta l-briks, qed jobrox. Inti tara dik id-daħna bajda. Illi dik qed tara, mela jekk għajnejk qed tara, il-partiċelli huma kbar ħafna, ġifri dawk tipikament huma daqs ix-xar jew ikbar, ġifri meta jagħmel ir-riħ, tara it-trab tal-ħamrija, meta jiġi r-ramel tad-deżert, tara l-orange fis-sema. La dak qed tarah, is-sajs tiegħu il-partiċelli huwa kbir ħafna. Issa, x'jiġri meta dak il-partiċelli, ġifri meta t-trab tal-kostruzzjoni jidħol f'imnifsejna, meta t-trab tad-deżert jidħol f'imnifsejna. Mela li jiġri aħna, u din ovvjament nies li għandhom il-bioloġija jispjegaw aħjar minni u t-tobba jispjegaw aħjar minni. Is-sistema respiratorja tagħna, ġifri f'imniħerna, magrizmejna u isfel sakemm jaslu l-bronki qabel jibda l-pulmun, il-pajpijiet li jmorru għall-pulmun, minn ġew għandhom ħafna xar irqieq. Bl-Ingliż jgħidu Lucilja, però aħna dak is-sistema kollha, ġifri jekk inħarsu lejn imneħerna ħafna jinqabad f'imneħerna. Fil-mera narawh. Mela, il-ġisem tagħna b'mod naturali għandu barriera illi ġej, meta ngħid barriera biex twaqqaf barrier. Filter. Biex inti twaqqaf it-trab li jidħol fiha. Mela, meta inti ejja nsemmu l-kostruzzjoni għax semmejt lilha. Mela, meta trab tal-kostruzzjoni jien għaddejt minn x'imkien daħna ta' trab u jien ovvjament jew nattim nifsejja jew nkella ovvjament se nibla ftit minn da trab. Normalment da trab jeħel ma dan ix-xar li aħna għandna fis-sistema respiratorja. Issa, mod naturali x'jagħmel il-ġisem? Il-ġisem jirreaġixxi biex kemm jista' jkun dak li ngħidulu bl-Ingliż foreign body, ma li jidħollok xi ħaġa li mhix tajba l-ġisem. Il-ġisem jipprova jitfaħħal barra. U kif jitfaħħal barra? Jew jatas, jew tisol, jew tagħmel id-dmuħ. Naħseb dawk huma mainly. Ovvjament jekk inti jkollok overload, ġifri jekk jidħol wisq iż-żejjed ħafna trab bħalma jiġri bir-ramel tad-deżert too much. Li jagħmellek jiblukkalek is-sistema respiratorja u min hawnhekk telespettaturi li jien ma nbatix minna, però żgur li min li se ngħid jgħidli u żgur li jekk jiġri. Min huwa sensittiv u jimblukkawlu s-sinuses u hawn żewġ reazzjonijiet. Għaw min jibda niżel il-mucus u mdieħru niżel qisu għandu fitta l-ilma. Jew inkella bil-kontra jiblukkalu is-sinuses u jispiċċa b'wiċċu minn fuq u ġieħ tarasijiet li ma jispiċċaw qatt, idumu jiem sakemm jirkupraw. Ġifri ovvjament mhijiex sensazzjoni sabiħa xejn. Ġifri nikkumpatixxi man-nies li ovvjament il-ħaġa imma l-ġisem qed jipproteġi kontrihom ikun qiegħed. Qed jipprova jiġġieled magħha. Issa għaliex qed ngħid jipprova. Mela jekk inti għandek it-trab tal-kostruzzjoni, mbagħad miegħu għandek il-pollen, il-pollen ukoll naraw huwa pjuttost kbir, għandek il-ħamrija, ramel tad-deżert, ġifieri kif qed ninnota
għandna taħlita, cocktail kbir, taħlita ta' affarijiet li f'realtà għax narawhom dawn jeħlulna ma' dawn il-partijiet fis-sistema respiratorja. Il-regolamentazzjoni tal-pajjiżi Ewropej hija bbażata mhux fuq dawn il-partiċelli l-kbar. Għaliex, għax il-partiċelli l-kbar il-ġisem b'xi mod jipprova jieħu ħsiebhom. Il-regolamentazzjoni qiegħda fuq il-partiċelli li aħna ma narawx, issa aħna mill-att ta' kimika ngħidulhom partiċelli fini. Bl-Ingliż ngħidulhom il-famużi PM2.5, ġifri daw bażikament dak it-2.5 ifisser. L-ħxuna tal-partiċella hija 2.5 microns, mela jekk jien l-ewwel għatlek li t-trab tal-kostruzzjoni huwa 100 microns. Mela dan huwa 50 darba iżgħar minn ħxuna ta' xara. Dan ma narawx. Issa din diffiċli ħafna lin-nies nipprova nispjegaħilhom illi għaliex ir-regolamentazzjoni hija fuq it-trab li aħna ma narawx. Għax fir-realtà dawn huma mela jirnexxilhom jgħaddu mill-barriers dak is-silja, x-xarfin li għandna fis-sistema respiratorja. Jgħaddu mill-bronki u jibqgħu għaddejjin sparati ġol pulmun. Ġifri l-pulmun għandu isu boros u dan jimtela b'daw il-partiċelli. Issa normalment daw il-partiċelli żgħar mhux qed ngħid it-trab tal-kostruzzjoni m'għandux minn daw il-partiċelli wkoll, però fir-realtà ma tantx għandu minn daw il-partiċelli fini. Issa tgħidli kif taf. Ġifri r-regolamentazzjoni għalhekk qiegħda l-partiċelli iktar żgħar, għax fir-realtà vera ma narawhomx aħna allura kif bdejt inti fil-bidu dawn aħna qishom ma jeżistux, però fir-realtà huma l-iktar perikolużi. Iktar żgħar dawk li jgħidulhom issa nanometers, ġifieri daw huma żgħar ħafna. Il-nanoparticles. Dawn huma iktar ġifieri mit-10 nanometers l-isfel. Dawn aħna ngħidulhom ultra fine particles, ġifieri jekk l-oħrajn kienu fini, dawn huma ultra fini. Issa, x'inhi l-problema ta' dal-partiċelli? Mela dawn peress li huma żgħar ħafna, jekk inti qed titfaħħom fuq il-famuż filter dak li għatlek isu tissue paper, da tant kemm hemm huma żgħar illi bħala piece mhux se jkollok ħafna, allura inti dawn meta ħad tiġi biex tkejjilhom, peress li normalment tkejjilhom bil-piece mhux se jkollok biżżejjed. U għandhom problema oħra li dan normalment ikollok ħafna minnhom. Ġifieri meta ngħid ħafna minnhom miljuni ta' particles. Issa, mela hawnhekk diġà għandna problema li dawn biex inkejluhom tkun problema. Problema jeżisti strumenti li huwa ikkumplikat ħafna, ġifieri aħna Malta għandna wieħed operat minn dipartiment fil-fakultà tagħna ta' xjenza hija Għawdex għal raġuni li kejjel fil-fatt background il-livell ta' mhux ta' dal-partiċelli biss, ta' partiċelli oħrajn fiż-żona li ovvjament hija l-iktar nadifa u tirrappreżenta ir-reġjun taċ-ċentru tal-Mediterran bħala ovvjament l-iktar nadif u għalina importanti għax inti tkun qed tara il-bażi kemm hija nadifa. U dan l-istrument għandna u anki minn dan l-aspett se noħorġu l-ewwel studju lokali bbażat fuq l-informazzjoni tagħna, ġifri mhux nużaw informazzjoni ta' pajjiżi oħra mid-dejta tagħna li kienet ilha tinġabar xi 10 snin. Ġifri dan fil-każ xi darba oħra nirrapportaw naqra affarijiet li diġà huma interessanti li qatt ma konna nafu affarijiet fuqhom. Però x'in il-problema ta' dawn l-ultrafine particles? Meta ngħid problema iktar mill-partiċelli l-oħrajn, mela jekk l-oħrajn għadna ma solvejniex il-problemi, dawn qed nistennew ġejjin problemi ikbar. Mela, jien l-ewwel semmejt li l-partiċelli fini jidħlu ġo dawn il-boros li għandna ġol pulmun. U normalment daw jeħlu hemmhekk u mbagħad jgħaddi żmien jekk ikun hemm ċertu kimika, sfortunatament tista' tqabbad il-kanser pereżempju xi 15-il sena wara. Issa, il-problema b'dawn l-ultrafine particles tant kemm huma żgħar illi f'realtà qas jifqu fil-boros dawn jibqgħu ġifieri immaġina inti għandek il-pulmun kellek flooding imlejtu bl-ilma dak u mlejtu kollu bl-ilma. Immaġina minflok ilma għandek dal-trab vera fin illi dan baqa' dieħel baqa' għaddej minn ġol pulmun u jiġi assorbit minn ġol sistema tad-dem tagħna, ġifieri bażikament mill-vini jispiċċa fid-demm. Jispiċċa fid-demm u fl-organi direttament. Issa x'inhi il-problema hemmhekk? Li kieku it-trab fin ultrafin f'dal-każ ma kienx perikolus, m'għandux kimika perikoluża, ġifieri jien l-ewwel semmejt il-melħ. Il-melħ għalkemm jitqies bħala kontaminant, fir-realtà l-melħ huwa xi ħaġa, sodium chloride, dan x'in jidħol fil-pulmun jiddissolvi, ġifieri huma jagħmel l-ebda ħsara. Imma jekk inti tmur ġo triq traffikuża u tixbet
nifs kollu exhaust, hemmhekk qed jitlu partiċelli li huma bħal melħ, però ovvjament huma iktar perikolużi għax huma of carbon origin. Issa, dawn l-ultrafine particles mela li kieku huma bħal melħ ma jimpurtax. Però jekk qed iġorru magħhom u f'realtà se jkunu qed iġorru il-kimika li jinsemmejt perikoluża bħal huwa tal-exhaust, f'realtà x'qed jiġri allura? Minflok dawn qed jifqu sal-pulmun u forsi l-ħsara issir fil-pulmun, dawn qed jidħlu ġol sistema tad-dem tagħna u bażikament ħalli ma nużax il-kelma jivvalenaw. Imma jista' jagħti il-każ u din hija riċerka ġdida mhux Malta biss, din hija riċerka fuq livell mondjali għadna fil-bidu, fejn jista' jkun il-delivery kemm inti d-doża ta' ħmieġ xejn se jaħlu hekk, illi inti qed jidħol fil-ġisem tiegħek, f'realtà tkun iktar għolja milli f'realtà huma mill-partiċelli. Grazzi ħafna profs ta' dak l-arfin ċerta li telespettaturi sabuħ mill-iktar interessanti għax bla dubju li jaffettwa lil kulħadd. U jiena ħansaqsikom bħalma nagħmel dejjem biex naraq il-programm. Allura li inti titkellem fuq xi ħaġa li ma tarax ifisser li int conspiracy theorist.